Il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi sospensjoni ta' taxxa tal-VAT fuq l-akkomodazzjoni sabiex is-settur tat-turiżmu jirkupra mid-daqqa li ħa fl-aħħar ftit jiem. Il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar it-turiżmu Robert Arrigo qal li s-sens ta' inċertezza minħabba l-effetti tat-tixrid tal-COVID-19 qiegħed ikompli jiggrava s-sitwazzjoni tal-qasam tat-turiżmu li huwa diġà meddet minħabba nuqqas ta' pjanar min-naħa tal-Gvern. U għalhekk li bħala oppożizzjoni l-Partit Nazzjonalista jemmen li jeħtieġ inċentivi sabiex dan il-qasam jissaħħaħ u għaldaqstant qed jipproponi li t-taxxa tal-VAT tas-7% fuq kull tip ta' akkomodazzjoni f'Malta u Għawdex tkun sospiża. Dan għaliex il-Partit Nazzjonalista jemmen li n-negozji u l-imprendituri tagħna jeħtieġu spalla ta' għajnuna fi żminijiet ta' sfida. Intant il-Forum Unions Maltin u l-Assoċjazzjoni Maltija għall-Mediċina fis-Saħħa Pubblika l-MAPHM inaqdu mal-Assoċjazzjoni tat-Tobba fl-appell il-Gvern biex jissospendi t-titjiriet mill-ajruporti fil-partijiet tal-Italja l-aktar mill-quta mill-virus. Il-Forum saħaq b'diżappunt li sakemm il-Gvern Malti ma jiddikjarax travel ban fuq dawn il-pajjiżi l-aktar mill-quta minn dan il-virus ma nkunux qed nipproteġu bis-serjetà liċ-ċittadini Maltin u Għawċin. U ma qalu li huwa inutli li minn dawk li qed jivvjaġġaw lura f'pajjiżna li ġejjin minn dawn il-pajjiżi mill-quta, iċ-ċittadini Maltin qed jintalbu joqogħdu kwarantina fil-waqt li l-barranin qed jitħallew jagħmlu li jridu. Il-Malta Association for Public Health Medicine min-naħa tagħha qed tgħid li bir-rata ta' tixrid tal-virus issa huwa biss kwistjoni ta' ħin sakemm jiġi rreġistrat f'pajjiżna l-ewwel każ ta' coronavirus. Huwa proprju għalhekk qed tgħid l-assoċjazzjoni li jeħtieġ jittieħdu l-miżuri kollha possibbli ta' prevenzjoni kontra t-tixrid tal-COVID-19 billi kulħadd iżomm iġene tajba, speċjalment tal-idejn, billi l-awtoritajiet jippreparaw aktar postijiet fejn persuni suspettati li huma infettati jkunu iżolati, billi tinżamm il-kwarantina fejn hemm bżonn, billi persuni li jkunu vjaġġaw f'postijiet b'inċidenza għolja tal-virus jitpoġġew fi kwarantina mandatorja u billi wieħed jevita li jkun f'postijiet fejn hemm il-folol. Iżda l-MAPHM qed insisti li titjiriet minn pajjiżi fejn il-virus infirex sewwa għandhom jiġi sospiżi. Sa issa s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika qalet li m'hemmx ħtieġa għal dan skont direttivi tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa.